it-tfal issa marru l-iskola. Ma rridux imorrux, ma rridux iħallunu waħdi miegħu. Beżgħu li jerġa' jfajdih fuqi. Tfal meta rawh ifajjar li bla tuċċ. Imdan hekk, f'daqqa waħda. Intoni laqas irid nemmen li għandu jasal sew. Daqskemm jidher kalmu tal-affarijiet tiegħu. X'idejk ma jitwitawx. Sa ma ftit wara li żewwieġ ngħidla sejra din l-istorja. Imma qatt ma rafa' jdejh fuqi bħalma mill-bieraħ. Tiċċajta. Inti qed sa ftit minn wara li żewwieġtu? Daqshekk ilu jiddomina li ħajti. Jiddetta lil min għandu minn m'għandix ikellek. Kelli nħalli l-aqwa ħbib ta' tfuliti. Saħħa sitra laqas nejn il-kuġini tiegħi ma jrid nitkellem. Nassigurak li qatt ma tgħiduni din l-impressjoni lili. Anke minn fejn u minn għand min nixtri rid jiddetta li hu u jien ikolli noqgħodu biex ma naqla xi kwiet. Possibbli? U meta ma jkunx jista' jiġi miegħi u l-quddies. Laqas jien mammur ma jħallilniex. Uwejja tissaġarax issa. Dak mhux għejn. Anki x'nilbes u kif, id-dettali. Il-biesi u tbielet il-fuq minn il-kubtejja xejn. U skur l-laqas fis-sajf. Jafjuna possibbli dan kollu. Laqas fid-dar ma nista' nilbes li rrid. Ma dan minn kemm ilkom iż-żewġin għad? Ħana l 15-il sena miż-żewġin. Allura issa? Ma nafx. Dan u tuqam kmini aktar mis-soltu. Tala il-barra bla ma kellem li li jew l-itfal. Jistajat il-kas li staħa minnek. Najdlek il-verita għati tella u nisel jek naqbaċ it-tfal. Unħodu ma n-tom jomur n-ot nejx maħħammek. Tinfirdu? Ma t-tini raġuni wahda li ġandini panix dal-ħabs jir. Ma jon oskom xejn. Għandu jahdem zewġ jobs. Is-sifru kol sena, xewa nsok jizziet. U najdu għakifini. Għandu qatt ma ħares li mmar oħra, instess tgħidu dan. U kollu minnu, kollu minnu, imma jonqosni l-aqwa ħaġa. Il-libertà tiegħi li nkun libera. Imma skużi Fjuna, intom qatt ma poġġejtu bil-qiegħda u ddiskutajtuha bil-kwiet il-problema tagħkom. Laqas biss nistgħu nitkellem ma tarax. Kieku jgħajja hemm pandimonju sħiħ. U mbagħad jibqi' jispiċċa biex joqgħod jgħajjarni aħba. Xu waħda li? Nofsanar moħbar. Ara Fjuna, kollox so, nofstanar naħli kull darba li mmur nixtri l-spare parts. U l-klijenti meta tgħidilhom laqas jemmnuk u kif titċarġhom ftit aktar elħilhom igerb. Għandi bżonn pjaċir minn għandek, Felix. Ara, jekk biex indurilkom il-karozza ħalluha wara l-festa għax bħalissa fgat bix-xogħol. Nixtieq iktar milli pjaċir u tkellem il-għaldu. Warxix. Nagħmel naqra teh. U mbagħad nitkellmu. Dejni taf, naħseb li din iktar biċċa xogħol ta' xi kappillani u marriage counselor, jiena se naqbad ngħidu l-għaldu. Għandek raġun. Hemm bżonn nara x'nagħmel. Jekk tippermettili Fjuna, nixtieq nagħmilek mistoqsija waħda. Għajdli Felix. Meta l-bieraħ beda jfajjarlek, x'kienet ir-raġuni ma qallekx? Ġie ħabbad il-bib. Dak li s-sortu jiġi jiġbor għan-nar tal-festa. U biex ma taħrablix il-kelba, għatlu jidħol wara l-antiporta sakemm mort inġiblu xi ħaġa tal-flus. Ix-xitan dritt. Li dak il-ħin jirritorna għaldu. Għalxejn provajt nfehmu illi daħaltu wara l-antiporta biex ma taħrabx il-kelba. Beda t-tajjir, uf kamilli ngħidlek beda jfajjar li bla doċċ. Ma ntuħux għalik Fjuna, ma inti żgura li għaldu m'għandux wiċċ xi ħadd ieħor. Naħliflek fuq uliedi li m'għandix eżess minnu. Iva, ma kif tista' tkun daqshekk żgura? Ħajna m'arridx indaħħalek sibijiet f'moħħok imma mistoqsija tiġi wieħed. Għaldu dejjem lili fid-dexx. Imħabtu għalija biss kienet, dejjem. Taw bxejja ċogħol. Ma nafsa naqbad ngħidlek. Issa nipprova ntarraflu xi ħaġa. Nittama li ma jaħsibx ħażin fija. Sakemm ma naħsibx ħażin fik jien, Felix, tinkwetax. Grazzi. Grazzi ħafna. Għandhom li bis-saħħa tagħkom ma nisseparawx. Uwe, jak kam saddum tej bil-passat u mux passat.
Il-messer għallimna li l-passat jissa jkun fil-passat ta' darba u passat li jkompli. Għattu s-passat ta' rasek, ma għattax jirrit nċempel l-Vanessa għallin istaqsija xi ħaġa. Eja, Petrika, għattax jirrit nċempel. U jekk m'għandekx iċċempel int, issa jieni misni. Issa ċċempel, Zajra, warajja. Eja, lest int. Le, mhux int iċċempel, jiena qablek. Iva, tawax ma jistax nifhem. Mammi, mhux sajħallin inċempel. Eja, lest ix se naqtalek il-linja. Iva, jirek fimtu s-ser, issa ma nafx, ċaw, nara għada. Asħallu jiċċempel għaw ġew. U jekk m'għandekx iċċempel int, ġib jien. U għaddi l-emmi jisek sifja. Aj, ma jgħidu għagġajt li kattif. Issa ngħid li d-dadi. Qas missejlek. Hello, Norma. Ah, Norma l-bib. Se tagħmel illejla ġej ejjew. U għajja neħdu gost. Ġej nu lex ġej dik tiġi jommi ma tarax. Iva naqsa toħroġ ma' Vincent. Mhux aħjar tajtli mill-ewwel milli toqgħod iġġib li ħafna skużi. U issa tilħaq iċ-ċempel, Albert mhux se jdum. Isħe, jien qed nistenna xi nittifla, kul ħadd jagħmel li jrid bija għax xi nittifla. Għalfejn qed tiċċempel il-Vanessa int? Għax ma ħadx ikkupjajt il-ħower kollu, u ma nafx irridu nagħmlu wkoll. Imissek ħaffift u kont laħħaq. Imma ma laħħaqx. Aħjar baqgħu joqogħdu ħdejna Vanessa. Ma, dak għax marru joqogħdu man-nanna tagħhom. Antida, bħalissa l-mamma u papa ta' Vanessa għandhom il-problemi u qed jippruvaw isolvuhom. Allura għaldu għax ma marx magħhom ukoll. Għaldu baqgħu joqgħod fid-dar waħdu. Ah, ħaj, ti ċempel. Iva, għaddi Fjona. Taf li fi xalin li lik toqgħod mal-mamma tiegħek. Qatt ma rajtek, taf li missjajtek. Taf li anki jiena xtajt. Lilek dejjem issek bħala uħti. Anki meta tfal kellhom xi jgħidu l-iskola. U kol qajt inqisek bħala ħabiba tal-qalb. Naf, Fjona, naf. Tappoġġi bil-qiegħda nagħmilek xi ħaġa, x'nagħmilek? Naqra te jew kellha xi ħaġa oħra? Xejn, toqgħod taqla xejn, qiegħda fuq dieta stretta. Min int fuq dieta? U x'tombi għad-dieta qiegħda tajba tant. Ma nista' nkunx daqsxejn aħjarux. Qed narak tidher tajba, Fjona. Imbdilt. Anka d-dera tijak, il-bieset. U anki ħajtu, bidlet. Issa qed inħossni qed ngħix bħal ħadd ieħor bla xejn ma jxekkilni. Ikolli ngħid li għandu ħassu nuqqas tijak. Jekk jogħġbok issemmiħx, spiċċa kollox bejnietna. Jisna qatt ma konna nafu li xulxin. Uja Fjona, x'inti tgħid? Lele, bis-serjetà taf qed ngħidlek. Minn minn dik inkellmu Felix tiegħek, donnu aktar ri tisakkar u jagħmel li sarima ma' ħalqin. Jiena ma qatx, reġgħet fajdih fuqi u daqshekk. Battu tlaq tant il-mama. Issa bdejna l-proċeduri biex nagħmlu separazzjoni legali. Daqshekk malajr. Għalfejn neqpa' nqered ħalti? U mhux se jinbidel. U jien iddeċidiet li mhux se neqpa' l-sira. U tfal. Tfal meta jrid tiċempel u tfal jekk ikunu jistgħu jiġu jarawħaw id-dar. Inwassalhom jien u nerġa' niġi għalihom jien. Skużani Fjona, ma provajtux tkellmu lil xi ħadd biex forsi jagħmilha ta' medjatur bejnietkom. Huma ħalib dan inizjattiva u laqas jien. Barra minn hekk l-affarijiet qegħdin jieħdu xejn oħra issa. Għandi ħabib. Ġuvni, sentej ikbar minni u l-aktar importanti jadurani. Hekk malajr. Għax għandi nibqa' ngħix ħajti fis-solitudni mħabba żwieġ li ma rnexxix. Jien inħoss li din hija l-aħjar soluzzjoni li stajt insib wara dak kollu li għaddejt minnu. Skużani Fjona, ma tistgħux tiżżewġu? It-tnejjin naqdu flimkien mhux għax iżżewġu, imma x'ikunu jinħabbu, jirrispettaw il-xurxin u jafdaw lill-xurxin. Jien u George naqgħu taħt din il-kategorija. Tidher deċiża. Deċiżissima! U tfal, xi jgħidu? Insomma, it-tfal għadhom xi ftit mifxulin.
Però nassigurak li meta jibdew jirrealizzaw xin hi l-veru għaqda u għedhom jibru l-mentalità fuq żwieġ. Fjona, taf li ma naqbilx miegħek fuq din id-deċiżjoni. Daqshekk x'ġera, jien nirrispettaha l-opinjoni tiegħek, imma jiena nemmen mod ieħor, jiena nemmen illi żwieġ m'għandux iservi ta' skop biex xi ħadd iżomm il xi ħadd ieħor imjassar. Imma sa tieħu bella tidaqs kemm minnha ngħidu. Jaqbrux. Mela, ħalib tal-kartuna u bla zokkor. Ħaddi għallu għalli. Poġġi bereda, inġiblek birra. Ma ngħidlekx lieta. Jiena lilha biss nixrob. Issemmi li xorb alkoholiku u ieħor. Xi kwietux. Meta jħalluni waħdi nkun qisni fil-ġenna tal-art. Mbagħad meta nkun għajjien aktar u aktar. Tgħidix li għandek xi tgerger mitwalta? U le minn daqshekk le. Laqas mill-mara m'għandix ingerger. Imma kultant tkun tixtieq toqgħod titali waħdek. Kultant? Għalfejn kultant, mela. Għed d-deħ teħx wahda għadda. Le, mux jek. Aħjar neħx wahdi mill-li dejjem ikolli muħiber għan jemx ħaddi titħakmu għala spallejja. Għalfjona għattajt. Isma, aħna ġejna għomnek biex naħdu fliex kun birra fil-gwit. Jom kalla biex tamil post-mortem minn fuq il-kast tijaj. Għaldu. Issa derri li wasal iżmin li nitkellmu. U li ma nħallux l-affarijiet jitarqu aktar mill-li tarqu s'issa. Ma nafx kemm jistgħu jitarqu aktar mill-li tarqu da. Għax qed insab kuntenta fejn ma' min qiegħda. U jiena ma nirx għalija. Issa. Jiġifieri issa. Li taf inti mhux kollox Felix. Aldo, jekk se tħarrifli xi ħaġa fuq Fjona qed ngħidlek kemm nista' nemmen. Aħna nilna nafukhom kemm ilkom li ġejtu ġirien tagħna. Il-Fjona leħ il-folja. Forsi x ma tafx li mgħaddi tagħha. Aldo, jekk se tivvinta xi storja qed ngħidlek li din mhix irġulija. Jiena m'għandix għalfejn ivvinta stejjer. Hi qabdet riqida u jiena qed ngħix tranquill. Mifrugt minnha. Meta kienet għadha xi hemm. Aldo, qed ngħidlek iqaf. Qed ngħidlek kemm nista' nemmen. Kienet iċċelja l-kull avvanz li kienu jagħmluna. Iva, tipprova tħammiġa. Jekk din il-verità, għalfejn iż-żewġ ta'? Għax xi kienet iċċelja l-avvanz li kont nagħmilha jien biss. Meta nifhmek sewwa. Jiġifieri inti tajli li ma kienx hemm irġiel oħra fin-nofs. Li qatt. Mis-sera kien jaħlef għaliha. Omma kienet tiftaħar li għandha ġojjellu li tista' tabdawma kull imkien u ma' kulħadd. Jien tgħix kemm kont nitħaqmu wara spallejhom. Mbagħad wara li żewġtu. Mbagħad mbagħad bdew ġejjin il-ħsibijiet. Qed seta' kien hemm irġiel oħra li seta' għamlu avvanzi lejha u jaċċettatom. L-ħsibijiet ma ħallewniex kwiet. Bdew jakkumulaw u jakkumulaw. Ma bdejt nafda imkien. U ddominajt il-ħajjita. Imma kif stajt ngħix bil-ħsieb li hemm xi ħadd jitħaqmu wara spallejja? Palma jina kod nitħaqbomma u b'missiera.